In-numru ta' persuni li kienu reġistrati li jaħdmu fuq bażi full-time f'Marzu tal-2023 żdied bi 8.4% fuq l-istess xahar tas-sena ta' qabel. Dan ħareġ minn ċifri uffiċjali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wera li f'Marzu din is-sena kien hemm irreġistrati 267,970 ħaddiem full-time. Dan kien ġej l-aktar minn żieda sena l sena fl-impjiegi irreġistrati full-time u fil-qatt irreġistrat. Ix-xogħol full-time irreġistrat fis-settur privat tela b'20,888 persuna għal 216,982 fil-waqt li l-impjiegi fis-settur pubbliku naqsu b'0.2%. L-att ta' nies irreġistrati li jaħdmu għal rashom full-time tela b'651 meta mqabbel ma' Marzu tal-2022, mentri l-att ta' persuni reġistrati bħala impjegati żiedu b'20,122. L-istess ċifri tal-NSO juru wkoll li l-att ta' persuni li kellhom part-time bħala x-xogħol primarju tagħhom żdied bi 3.6% fuq l-istess xahar tas-sena ta' qabel. L-oqsma li l-aktar waslu għal din iż-żieda kienu l-attivitajiet professjonali, xjentifiċi u tekniċi u s-settur tat trasport u l-ħażna.